Inqas minn tliet ġimgħat oħra jibdew l-avvenimenti tal-Europride li se jkunu mifruxa bejn is-7 u 17 ta' Settembru. Il-programm ta' attivitajiet għandu lan li jiċċelebra id-diversità u jipromovi l-ugwaljanza għal komunità LGBTIQ+. Illum f'pajjiżna ssib l-aħjar drittijiet tant li għal dawn l-aħħar snin dejjem ikklassifikajna fil-quċċata tal-lista globali, sitwazzjoni li nbidlet biss fl-aħħar 10 snin taħt gvernijiet laburisti. Il-Europride 2023 se tkun l-akbar avveniment tal-komunità LGBTIQ fl-Ewropa, beluf jattendu f'pajjiżna speċifikament. Dan kollox ban wieħed dak favur l-ugwaljanza u t-tolleranza. L-Europride qed tiġi organizzata f'Malta wara li l-Allied Rainbow Communities kienet rebħet in-nomina biex tospita l-avveniment annwali. Fil-fatt wara r-rebħa tan-nomina ingħata bidu għal ħidma sfiqa biex dawn iċ-ċelebrazzjonijiet jiġu organizzati kif jixraq fl-aktar pajjiż fid-dinja li jagħti l-aħjar drittijiet lil persuni omosessuali u oħrajn. Fil-fatt qed jitqies li l-Europride 2023 f'Malta se jkun aktar importanti fl-istorja ta' drittijiet ċivili internazzjonali, waqt li ġenerazzjonijiet sħaħ jiffaċċjaw snin twal ta' preġudizzji koroħ. Fl-aħħar diċenju Malta għamlet qabżiet impressjonanti l-qudiem, riformi li jassiguraw l-ugwaljanza inkluż fid-drittijiet. Riformi kbar li bdew fl-2013 f'pajjiżna waslu għal ħafna drittijiet li għal dawk LGBTIQ+ kienu għadhom biss ħolma. Fost l-oħrajn Malta daħlet id-dritt tal-Unjoni Ċivili, iż-żwieġ indaqs u dritt li persuni simili jiġu kkunsidrati daqs ħaddieħor fejn jidħlu adozzjonijiet. Aron Ġardina, manager fiħdan id-Direttorat ta' Drittijiet tal-Bniedem, għal il-One News li l-Europride ma tfissirx biss divertiment, iżda huma 10 tiem li jfakru l-mixja favur id-diversità u l-inklużjoni. Pride Week mhijiex biss programm ta' divertiment, mhijiex biss il-marċ li ssir is-sibt, però iktar ukoll hemm konferenzi u hemm diskussjonijiet ħajkunu qegħdin isiru fosthom diskussjonijiet żgħar ta' sija li ħajkunu tisiru fil-Bright Village is-sibt, però mbagħad wara hemm matul il-ġimgħa kollha, mbagħad wara hemm konferenzi wkoll akbar fosthom il-konferenza għad-drittijiet ta' persuni LGBTIQ+ li hija l-konferenza primarja li ħad tkun maqsuma fuq 3 ijiem. Hawn Ġardina wkoll spjega li anke f'avvenimenti oħrajn ippjanati l-Europride ma tfissirx spettakli biss, iżda kull wirja u kull biċċa arti kontemporanja u dik viżiva għandhom messaġġ jew storja ta' persuni mill-komunità LGBTIQ+. Dawn jirrakkontaw ukoll minn xiex kellhom jgħaddu minnu tali persuni biex jiġu aċċettati kif huma. Ħankun qed nitkellmu fuq is-saħħa sesswali, ħankun qegħdin nitkellmu fuq id-drittijiet ta' persuni trans u persuni intersess, ħankun qegħdin nitkellmu dwar persuni LGBTIQ+ fid-dinja tal-isport li huwa suġġett interessanti ħafna. Ġardina tenna li l-Europride ta' din is-sena se jaraw ukoll persuni ġejjin Malta biex jitkellmu dwar l-esperjenzi tagħhom f'pajjiżi oħrajn fejn sal-lum għadhom qed jiġġieldu biex jiksbu drittijiet li f'pajjiżna diġà ndraw. Ħaniffokaw fuq dan ir-reġjun dak li nsejħulu l-MENA Region, Middle Eastern Northern Africa, u ħajkollna anke attivisti li ġejjin minn dan il-post, minn dawn il-pajjiżi li għandna attivisti, għandna akademiċi, għandna wkoll politikanti li ġejjin minn postijiet li forsi hu iktar diffiċli li wieħed ikun LGBTIQ+. U ħajkollna diskussjoni li tirrivolvi madwar dawn il-konċetti, dawn il-temi varji, però li ovvjament kollha jorbtu mal-LGBTIQ+.